Low fat jew low sugar, flaties u finnities, l-autoritajiet mhux ċensu tal-ħanuza jew rita taħdejna. L-autoritajiet kienu jgħidulna internazzjonalment mhux Malta biss illi rridu nevitaw ix-xaħam, jekk rridu nevitaw problemi tal-qalb, problemi ta' xaħam żejjed, etc. U dan wassal parti minnu għal problemi li rridu nġorru l-lum magħna u rridu neħilsu minnhom l-lum. Illi huma l-obeżità, problemi tal-qalb, pressjoni, diabete, etc. Għax ħanaġġeni repeti kienu jgħidulhom l-importanti li jkun low fat dak li ħad iklu. Allura x'ġara? Ħolqu daw il-ħafna prodotti illi huma fat free, tajjeb jiġifieri ġelati fat free, soft drinks fat free, kollha taħt il-kappa ta' isma, daw ma fihom xi ħamra daw m'għandhomx periklu. U kellek min illi iniżżel il-fliexken ta' soft drinks jiekol il-kaxxi tal-ġelati u nafu fiex wasalna llum. U llum għandna kontroversi oħrajn min jgħidlek imma jiena qaluli palma kienu qaluli fl-80s jew fin-90s pereżempju fuq din tal-low fat u low sugar. Illum jgħiduli illi qed neħxien għax minix nikol kull tliet sigħat. Tajjeb, u hemm min jgħidlek qed neħxien għax qaluli li qed nikol il-carbohydrates wara s-sitta. U wasal iż-żmien illi dak it-tagħlim tiflaxxjah fit-toilet għax ir-riċerka ċara li għandna llum huwa li dawn huma kollha ħmerijiet. Ħanibda mill-aħħar waħda. Il-carbohydrates anzi għal min jitrenja kif suppost nagħmlu regolari għal tant ġid fid-dera fis-saħħa u mod kif nifunzjonaw. Huwa importanti illi l-aktar ħin ideali li noħduhom daw il-carbohydrates huwa fil-fatt wara it-training. U fiex ħinu illi inti għamilt it-training il-maġġoranza tal-carbohydrates tiegħek mela għal min m'għandux idea qed nitkellmu fuq xi ftit ross, aġin, patata, forsi tieħu xi frott, però l-ideali wara training ikun minn daw li jgħidulhom fibrous carbs, jiġifieri dawk l-aktar li jiġu mill-ħxejjex, tajjeb, mela qed nitkellmu fuq pereżempju tagħmel daw il-ħxejjex il-ħodor, jistgħu jkunu li ma huma bħal broccoli, bħal asparagus, pereżempju bħal daw il-beans, it-twal, il-ħodor, ara inti dawk huma il-fibrous carbs kieku minnek l-aktar li jiena ndaħħal wara training. U mbagħad iva nistgħu ndaħlu xi ftit patata, jew kinoa, jew chickpeas, ċiċri, jew forsi anke xi ftit ross. L-ideali ikun ikel kif ngħidu dejjem il-linar fuq. Mhux ikel li tajt għaw xandi fil-platt kemm żidulu kulur dan, jew ikel dax forma għandu da magħmul f'xi laboratorju żgur. L-ikel naturali dejjem jibqa' in-number one. Issa la anke semmejna training, hemm min jgħidli imma dik x'għandha bżonn titrenja tagħmel. Kieku għandi l-figura tagħha laqqas nitrenja jien. Tajjeb ingħidlek illi persuni illi jidru li huma fit, normalment għax ikun fil-proċess tagħhom, fid-drawwiet tagħhom, illi huma jagħmlu l-exercise regolari. Mela aħna ma nagħmlux l-exercise biex innaqsu mix-xaħam biss, però nagħmlu l-exercise biex nipprevjenu illi jkollna xaħam sejjed, biex nipprevjenu illi jkollna issues ta' saħħa li nistgħu nevitawhom, biex nipprevjenu illi niġu bżonn ħadd ieħor għax nibqgħu kemm jista' jkun indipendenti, mobbli, flessibbli, etc. Jiġifieri aħna rridu litteralment kif jgħid il-Malti nikkultivaw dawn id-drawwiet illi qed nagħżel ikel naturali, li qed nitrenja regolari kif nagħmlu pereżempju hawnhekk mal-ħbib tagħna, mal-membri tagħna ta' New Better Life, illi f'nofsija kollox ħanħadmu tista' tgħid kważi xi ftit jewis il-ġisem kollu u dejjem niffukaw b'mod partikolari fuq xi body parts partikolari minn ġurnata għall oħra ħalli naraw li nkunu laqatna kull imkien darba jew darbtej jew sansi tranka tlieta fil-ġimgħa tajjeb. Fejn nirrakkomandaw il dak li jkun illi jiġi minn ta' l-inqas darbtejn fil-ġimgħa, idealment darbtejn tlieta erba, forsi anke ħamsa għal min ikun jista' u jew jixtieq u jew ġismu qed jurih illi jiflaħ anke ir-raba' il-ħames sessjoni ta' nofsija kollox fil-ġimgħa. Imbagħad għandna min illi jgħidli mat jiena biex innaqqas l-issues, jiġifieri biex innaqqas l-issues ta' traffic pereżempju, jew inkella x'konax fih aħħar it-tfal. Jgħidu li jiena personali nippreferi nagħmilhom online mid-dar. U fil-fatt hawnhekk għandna anke sistema live, sistema ta' Zoom, fejn dak li jkun ħajjina qatt magħna dak il-ħin stess li qed issir is-session fejn il-coach tkun qed tarak, apparti li inti tara, tkun qed tkellmek, tkun qiegħda tara x'inti tagħmel ħalli anke fejn hemm bżonn tirranġa tirranġa ħalli timmotivak eċetera. Bħalli kieku inti tkun qiegħda jew qiegħed hawn magħna innaxxar. Il-maġġoranza naturalment jippreferu li jiġi hawn.
Fejn hemmhekk esperjenza wiktar jitkellmu ma dak li jkun isur jafu li l-xulxin jagħmlu l-ħbieb fil-fatt għandna anke ħafna nies li anke joħorġu flimkien tant saru ħbieb jew joħorġu koppji, eċetera. Ġifieri hija saħħa sabiħa dik is-sens ta' komunità. Ħatejn il kulħadd jitla' l-fuq. Għax hawnhekk mhux competition ta' xi ħadd kontra xi ħadd, jew min se jieħu xi midalja tad-deheb u min se jieħu tal-bronz. Hawnhekk hija kwistjoni ta' iktar ma ngħinu lil xulxin kulħadd se jkun aħjar. Għax illum jien għallimtek xi ħaġa, inti tgħallim xi ħaġa minn għandi, illum jien nkoraġġejtek, inti nkoraġġejtni l-għada, dik il-ħajja, is-sens ta' familja huwa importanti. Mela llum daqt li xtaqt ngħidlek, illi ħadd ikkultiva id-drawwiet it-tajbin. Id-drawwiet li semmejt partikolarment illum huma li ħadd ikolli kelli tarfu ikel naturali, li ħadd tagħmel l-exercise regolari, illi ħadd iflaxxja ħmerijiet illi konna smajna qabel, bħal pereżempju il-low fat huwa tajjeb waqt illi il-high sugar huwa tajjeb ukoll, il-koll nafu li hija bil-kontra. Ix-xaħmiet it-tajbin bħal ngħidu aħna f'dil gżira tant sabiħa tagħna għandna l-extra virgin olive oil, għandna ż-żebbuġ. Tant huwa tajjeb, hemm ħafna fetz tajbin ta' nitkellmu anke fuq avokados li nistgħu nsibu nixtru, ġews, lews, hemm ħafna nuts differenti wkoll. Nistgħu anke pereżempju insemmu l-isfar tal-bajt, kemm kienu jbeżżawna. Jekk tuħu l-isfar tal-bajt jaqbdek il-kolesterol, flaxxjaha wkoll dik, tajjeb, għax il-kolesterol il-burgers u ċips jaqbduhom mhux l-isfar tal-bajt. Issa minn għandu issues ta' kundizzjonijiet mediċi ta' mediċini dejjem ħudu parir tat-tabib tagħkom, għax jista' jkun. Illi tabib jgħidlek ismaħi, inti diġa għandek il-kolesterol mola s-sema għalissa ikkontrolla jew tieħux bajt jew ħusa waħda tnej, eċetera. F'każijiet mediċi, dejjem nitkellmu għat-tabib, f'każijiet ta' injuries u wġieħ kroniċi, dejjem nitkellmu għall-fiżjoterapista tagħna, mill-bqija ejjew niċċaqalqu, ejjew nagħmlu dak li verament għandna bżonn nagħmlu, ġurnata wara l-oħra nikkultivawhom għax daw id-drawwiet imbagħad iħallu r-riżultati ta' dehra, ta' saħħa u ta' funzjoni li rridu. Jien awguralek is-saħħa u l-ġejt, jekk nista' ngħinek f'xi ħaġa, kellimni, jekk ma nkunx nista' ngħinek jien nirreferik għan xi ħadd jew x'imkien ieħor li naħseb li jkun jista' jgħinek għal każ partikolari jekk ikun każ li ma nistax ngħinek jien just in case. Awguri!